Intalbet investigazzjoni tal-pulizija u twaffqet ukoll task force indipendenti wara li ġie ppubblikat ir-rapport tal-awditur ġenerali intitolat Addressing Social Benefit Fraud 2010-2012. Ir-rapport tal-awditur ġenerali jitkellem dwar allegat abbuż u frodi fi żmien Gvern Nazzjonalista. Dan wassal il-Gvern preżenti biex jitlob lill-kummissarju tal-pulizija biex jinvestiga u jieħu l-passi kollha neċessarji. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Marie Louise Coleiro Preca waqt konferenza tal-aħbarijiet li hija indirizzat il-ħamis wara nofsinhar. Matula l-Ministru fissret kif meta daħlet fil-Ministeru f'Marzu li għadda sabet qatt ta' problemi li bdiet tindirizza immedjatament. Rridu nissimplifikaw il-mod ta' kif jingħataw il-benefiċċji u naturalment ukoll irridu nħarsu li s-simplifikar jġibilna l-effiċjenza. Jekk se jġibilna l-effiċjenza se nifrankaw il-flus ma fuq kollha se nkunu qed nagħtu il-benefiċċji fil-ħin ukoll in-nies. Kien għalhekk li nħass il-bżonn ta' riforma fil-qasam tas-servizzi soċjali illi l-Ministru Coleiro Preca iddeskrivit bħala neċessarja għal aktar effiċjenza u trasparenza. Il-pass il-qudiem li għamel dan il-Gvern fil-qasam tas servizzi soċjali ma bdewx ftit tal-jemilu meta nħareġ ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, iżda bdew minn meta ngħata l-mandat elettorali. Fost l-inizjattivi ta' dan il-Gvern biex is-sistema tal-benefiċċji soċjali tkun waħda aktar trasparenti u effiċjenti, hemm it-twaqqif tal-Working Group Interministerjali sabiex ikun stabbilit mekkaniżmu wieħed għal means testing. Ingħata wkoll bidu għal koordinament ma' entitajiet differenti bħat Tax Compliance Unit u l-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ l-ITC. Dan bilan li l-assessjar tal-applikazzjonijiet tal-benefiċċji soċjali ikun aktar preċiż u korrett. Id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali ġie msaħħaħ ukoll bl-għajnuna ta' avukat u social worker.